In-nutara ilhom sa mill-2016 jitolbu li jkun hemm strutturi li joffru aktar garanziji għall-klijenti tagħhom biex każijiet bħal dawn ikunu evitati. Hekk qal inna Clinton Bellizzi il-President tal-Kunsill Notarili meta kellimni dwar is-sitwazzjoni li sabu ruhom fija il-klijenti tan-nutar Ivan Barbara, in-nutar li tilef ħajtu fl-Indja wara li kien ħakmu il-virus tal-COVID-19. Bellizzi qal il-Kunsill kien qed jaħdem biex tinħoloq sistema aktar effiċenti, trasparenti u ta' serħan il-moħħ fejn jidħlu ħlas ta' taxxi, reġistrazzjonijiet u trasfermenti ta' flus bejn nutara, dipartimenti, banek u partijiet oħra. Madankollu dawn sa' issa għadhom ma ġewx implementati kollha. Jider li raġuni għalfejn dan ma seħx hija waħda purament burokratika għaliex il-Gvern ilu bil-proposti qudiemu sa mill-2016 u baqa ma sar xejn. Clinton Bellizzi spjegalna li mal il-Kunsill Notarili ġie marraf li l-armla ta' Barbara kienet irrinunzjat għall-wirt ta' żewġa u ma talbu li l-Avukat Ġenerali jaħtar nutar konservatur għall-atti tan-nutar Barbara sabiex jinġabru dawk l-atti li għadhom pendenti. Intant, il-Kunsill sal-lum għadu m'għandux kopja tar-rinunzja tal-wirt tal-armla ta' Barbara. Lanqas ma natatlu kopja tal-lista ta' atti tan-nutar Barbara u li għadhom fil-possess tal-armla jew ta' terzi persuni. U kien għalhekk li jagħmel it-talba tiegħu lill-Avukat Ġenerali. Net News il-ħadd tkellem ma' qatt ta' persuni li ngidmu bl-ikraħ meta kellhom flus depożitati f'dak li kellu jkun clients account f'isem in-nutar Barbara wara li kienu ffirmaw konvenji u atti oħra. Dawn il-flejjes kellhom ikunu miżmuma f'dan il-kont b'mod sikur sakemm ikunu konklużi l-atti permezz ta' kuntratti. Madankollu jidher li għal xi raġuni il-flus li kien hemm f'dan il-kont ġew imbabża tant li jidher li m'hemmx flus biżejjed biex dawn il-klijenti jieħdu flushom lura. Sitwazzjoni li qed tikkawżalhom ħafna frustrazzjoni u inkwiet. Aħna konna għandna mistieq li se nitħallsu, però kif imbagħad il-mara tan-notar irrifjutat il-wirt ikkonfermajna li konna qed nissuspettaw mill-bidu li l-flus kienu impossibbli biex nieħduhom lura. U jien dawk ġibt għalihom ħajti kollha u qadew qaluli lin-nutar waħed stejhom ilaq il-ħolq illi l-innandhom jgħinuna. Net News ilu t-tiem jipprova jagħmel kuntatt mal-mara tan-nutar Barbara biex nisimgħu il-verżjoni tagħha tal-fatti. Iżda sa issa kull tentattiv b'messaġġi u telefonati kienu kollha għalxejn.